Il-Belt Valletta u d-Dominikani mixja waħda hija esibizzjoni li turi kif l-istorja tal-komunità Dominikana f'Malta u l-Belt Valletta hija waħda marbuta b'mod intrinsiku. Din esibizzjoni li qed issir fil-Kunvent tad-Dominikani bis-swit il-Knisja ta' San Dominku turi diversi oġġetti sagri, pitturi u manuskritti fosthom ir-reġistru tal-Magħmudija ta' San George Preka li kien ġie magħmed f'din il-Knisja. Fid-diversi kmamar u kurituri, wieħed faċilment jista' jinnota l-impatt li l-preżenza tal-Ordni Dominikana kellha fuq il-ħajja u s-soċjetà tal-Belt Valletta sa mit-twaqqif tagħha. L-għajnuna u l-input kontinwu tad-Dominikani tul dan l-aħħar 450 sena fl-għajnuna u fl-iżvilupp tal-Belt Valletta, ovvjament mhux biss tal-bini u tal-wirt kulturali kollu, imma fuq kollox għall-għajnuna lill-bniedem. Ir-relazzjoni bejn l-Ordni Dominikana u l-Belt Valletta tmur lura sa minn ftit wara l-assedju l-kbir meta l-Ordni ta' San Ġwan rid jibni belt biex tilqa' minn attakk ieħor mill-Imperu Ottoman. F'dak iż-żmien il-Papa Piju V li kien mill-Ordni Dominikan stess bata għajnuna finanzjarja sostanzjali u lil perit tiegħu Francesco Rapparelli sabiex tinbena dik li kellha ssir il-Belt Valletta. Il-Patrijiet Dominikani assistew lil eluf ta' ħaddiema li kienu qegħdin jibnu l-belt u fl-1571 l-Ordni Dominikana bniet il-Knisja dedikata lil Santa Marija ta' Portu Salvu u San Dominku kif ukoll il-Kunvent. Din l-esibizzjoni li qed issir ukoll fl-okkażjoni ta' Valletta 2018 tibqa' miftuħa sas-7 ta' Ottubru.